F'dawn il-ġranet tal-maltemp id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kun imħejji għal kull eventwalità li tista' tinqala kawża tal-kundizzjonijiet tat-temp. Palma kien previst il-maltemp u reħ qawwi laqtu l-Gżejjer Maltin tul dan it-tmiem il-ġimgħa meta kemm matul il-jum tas-Sibt u anke l-Ħadd ix-xita komplet tippersisti birwiefen qawwija li laħqu forza disa'. L-irwiefen ta' matul il-lejl kkawżaw ħsarat f'bosta toroq, speċjalment minħabba siġar li tqaċtu u saħansitra karozzi li tela għalihom il-baħar. 30 vettura u 5 karozzi tal-linja li kienu pparkjati ħdejn il-port taċ-Ċirkewwa ġarbu diversi ħsarat, kawża tal-baħar li tela fuq l-art. Kru ta' dan l-istazzjon żar il-control room fih dan il-kwartieri tal-Protezzjoni Ċivili f'Takandja, propju fejn jidħlu t-talbiet tal-għajnuna mill-pubbliku. Hello, Civil Protection. Iwa? Tkellimna mal-Station Officer Anthony Grek li spjeganna wħud mill-operazzjonijiet li assista fihom id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili matul il-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd. Żied jgħid li minkejja dan matul il-jum tal-Ħadd sal-ħin li morna aħna l-intervista ma ntalbet ebda assistenza għal każijiet marbuta mal-maltemp. Bil-lejn kien iktar biżi minn matul il-ġurnata. Sissa llum minn xi ndaħal ix-xift li hawn preżenti llum bis-7 ta' filgħodu s'issa grazzi tal-Alla ma ġara xejn. Però matul il-lejl kien hemm kif tista' timmaġina siġar jaqgħu billboards jaqgħu wkoll jitqaxtu kellna railings ta' penthouse waqgħet kellna apramorta bil-kirkara waqgħet ukoll waqgħet fuq karozzi. Però ma kien hawn xejn ta' barra minn hawn għal kwantità għas-saħħa ta' riħ li kien hemm. Huwa semma kif Birzebbuġa saħansitra waqa' container fuq ċint. Hekk kif fil-jiem li ġejjin dan il-maltemp mistenni s-sok tal-uffiċjal kellu dan l-appell. Fejn jaqbel, speċjalment fin-naħa ta' fuq ta' Malta, noqogħdu l-bot mhix tajta, ħalli nevitaw il-periklu mill-mewġ li jista' jitla' għal fuq l-art u kemm jista' jkun l-aħjar li noqogħdu naqra ġewwa sakemm jgħaddi naqra dar-rieħ biex Alla ħares qatt tkun għaddej fejn siġar jew hekk ma tmurx titqaċċa xi siġra jew xi ħaġa u taqa' fuqek. L-uffiċjal appella biex kulħadd iżomm il-bot mill-periklu. Biex dak li jkun dejjem iżomm il-bot mill-periklu, speċjalment jekk hux veru jew le, jiena fuq is-social media rajt persuna tistat ġodor l-baħar imqalleb, dawn is-sitwazzjonijiet nevitawhom. Ħalli ma npoġġux il-ħajja tagħna fil-periklu, qas il-ħajja ta' min jiġi jsalvana fil-periklu. Sewwa. U dejjem tiftakru li d-dar ħallejtu il-familja warajkom. Dan l-appell li murid fit ma dak li għamel il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Kamilleri li qal kif il-forzi tal-ordni ta' pajjiżna huma preparati għal bosta ċirkostanzi imprevedibbli. Dan fil-waqt li ġie affettwat ukoll is-servizz tal-Gozo Channel. Ir-riħ mistenni jkompli sa tnejn u għandu jbatti fil-jiem ta' wara.